Huwa sodisfazzjon għalina li l-istaff kollu kemm maniġerjali kif ukoll ħaddiema fil-emerġenza tal-Isptar Mater Dei issieħbu ġewwa l-Ġeorgazjoni. Sodisfazzjon li qegħdin nattaraw nies ħaddiema professjonisti ġodda li ma kinux fih dan il-Ġeorgaz Union, ma sodisfazzjon għax il-prinċipji u l-valuri li tħadden il-Ġeorgaz Union huma l-istess valuri u prinċipji li tħadnu daw in-nies tal-għaqda mhux tal-konfrontazzjoni ma li nsibu il-soluzzjonijiet kollha u fih dana biex aħna mmexxu l-interessi tagħhom. Hawnhekk hawn għaqda sieħa bejn l-Infection Control, il-mexxija tad-Dipartiment tal-Emerġenza, id-dipartimenti kollha l-istaff, il-management biex immexxu f'dan il-ħin u f'dan is-sitwazzjoni tan delikata biex immexxu dawn l-affarijiet. L-appell li jagħmlu huma kontinwament il-tqajt magħhom jien din il-ġimgħa huwa li n-nies jagħtu fiduċja għal dan nies, jaraw jisimgħu x'qed jgħidulhom daw in-nies, għax daw li għandhom għal qalbhom id-dedikazzjoni li għandhom u għal jaraw l-soċjetà Maltija toħroġ minn din is-sitwazzjoni tan delikata u nerġgħu niġu għan-normal b'saħħitna. Għajna mal-istaff, mal-professjonisti li għam fl-emerġenza, fl-Mater Dei, tkellimna magħhom servizzi nistgħu ntuhom u b'pjaċir kbir l-għajnihom fis-sezzjoni tagħna tal-professjonisti, finanzi u servizzi, nittamaw li nimxu tajjeb il-qudiem flimkien kemm għall-sodisfazzjon tagħhom u għall-bżonnijiet tagħhom. Id-Direzzjoni Ġenerali Mondjali u anke Nazzjonali qiegħda tgħidilna biex naħslu jdejna kemm jista' jkun regolarment u biex inżommu social distancing li bażikament hija xi ħaġa sempliċi li inti kemm jista' jkun iżomm il-ġew mill-bib tad-dar u ma tmurx f'postijiet pubbliċi.